Kellu 79 sena, kien saċerdot maħbub minn kulħadd, kien arċisqof li mexxa b'imħabba u dedikazzjoni u d-djoċesi se tibqa' grata lejh. Matul il-lejl tħabbret il-mewt tal-arċisqof emeritu Monsinjur Pawlu Cremona li ħalla din id-dinja f'nofs il-lejl neqsin 5 fl-Isptar Mater Dei, ftit minuti biss qabel il-ġurnata li fiha l-Knisja Universali tiċċelebra l-festa ta' San Giuseppe. Monsinjur Cremona twilet il-Belt Valletta fil-25 ta' Jannar tal-1946 u kien innominat Arċisqof ta' Malta fit-2 ta' Diċembru tal-2006 u ħal possess ta' Arċisqof fis-26 ta' Jannar tal-2007 u kien irtira mit-tmexxija tad-Djoċesi Maltija fit-18 ta' Ottubru 2014 fl-età ta' 68 sena. Fisem id-Djoċesi l-Arċisqof Charles Scicluna qal li l-Knisja qed tibki t-telfa tal-maħbub Arċisqof emeritu Pawlu Cremona u sellem il-memorja tiegħu bħala raj fidil u mimli imħabba li l-Knisja qed tafdaħ fidejn il-ħnina tar-rajiet tajjeb. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg stqarr il-poplu Malti tilef għaddej twajjeb il ħabb u għamel ħafna ġid ma' kulħadd mhux biss bil-kelma ħelwa tiegħu u bl-eżempju iżda wkoll bid-bissima ġenwina tiegħu. Irnexxielu imexxi kongregazzjoni lejn imħabba kbira anka lejn xulxin. Kien bniedem li kien ixerret l-imħabba, kien ixerret ħafna kliem ta' ġid. Hija telfa wkoll fuq livell nazzjonali bħala pajjiż ma wkoll telfa f'naħa tagħna għaliex huwa persuna li kien ukoll huwa qarib tal-mara tiegħi u anke wkoll ħabib. L-aħħar li rajtu kien proprju 3 ġimgħat ilu kien għadu l-ewwel ħaġa li jsaqsi kif int, kien moħħu dejjem biex jagħmel il-ġid, mhux fih innifsu imma moħħu f'ħadd ieħor. Kien esperjenzi sbieħ ma wkoll tifkier sbieħ meta anke ġie żurna d-dar tagħna għal aktar minn darba l-aħħar darba wissu tas-sena l-oħra fejn għal darba oħra xerret ħafna ferħ bil-kliem tiegħu, bil-pariri tiegħu u bl-imħabba kbira tiegħu, persuna ta' empatija kbira. Mary Gregg min-naħa tagħha fissret kif Monsinjur Cremona kien ħabib tal-familja u ddeskrivietu bħala persuna li dejjem kien jinteressa ruħu f'kulħadd. Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola min-naħa tagħha irringrazzjat lill Arċisqof emeritu tal-imħabba li xerret fost il-poplu Malti Wawċi u tal-li dedika ħajtu biex jagħti servizz lil ħadd ieħor. Kondoljanzi twaslu wkoll mill-uffiċċju tal-Prim Ministru, l-Speaker Angelo Farrugia u l-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono. Intant tħabbar illi l-funeral ta' Monsinjur Cremona se jkun koordinat bejn il-Knisja u l-Istat Malti u se jsir nhar is-Sibt li ġej fid-9:09 ta' filgħodu fil-Konkatedral ta' San Ġwan.